F'ġisimna għandna organu li hu magħmul minn 86 biljun ċellola. Huwa stmat li kull ċellola tista' tikkomunika ma' 10,000 ċellola oħra madwarha. Jiżen biss 2% tal-ġisem kollu. Iżda juża 20% tal-ossiġenu li jikkonsma l-ġisem. Għadana kollu, jekk kull ċellola ikollha tikkomunika ma' kull ċellola oħra fil-moħħ, dan l-organu jispiċċa b'diametru ta' 20 km. Dan huwa l-moħħ, l-aktar organu kompless li għandna ġewwa fina. Il-moħħ jaħżen fih il-ħsibijiet u l-memorji kollha tagħna. Fi ftit kliem, il-moħħ huwa aħna. Il-moħħ huwa ffurmat minn diversi partijiet li għandhom funzjonijiet differenti. Fil-qalba insibu il-brainstem. Din hija l-eqdem parti tal-moħħ li tikkontrolla funzjonijiet essenzjali bħan-nifs, it-taħbit tal-qalb u l-pressjoni tad-demm. Fuq il-brainstem hemm it-thalamus li sservi ta' tarġa għall-informazzjoni li ġejja mis-sensi tagħna. Madwar it-thalamus insibu il-hippocampus, post il-memorja, li tgħinna niftakru fejn ħallejna ċwievet, jew triqitna lura d-dar mix-xogħol jew mill-iskola. Is-cerebral cortex jagħti kollox u għalkemm jidher qisu ħaġa waħda, fil-fatt huwa maqsum u għandu funzjonijiet differenti. L-occipital lobe għandha x'taqsam prinċipalment mal-viżjoni, dak li naraw. Il-parietal lobe tipproċessa informazzjoni ġejja mis-sensi u taqgħadha mal-informazzjoni viżiva li ġejja mill-occipital lobe. It-temporal lobe hija ċ-ċentru tat-tagħlim u tal-memorja. Fiha narfu uċuħ, oġġetti, ħsejjes u ambjenti differenti. Il-frontal lobe hija forsi l-aktar parti li tiddefinixxi jien min jien. Min hemm toħroġ il-personalità tagħna, il-lingwa u l-imġieba tagħna fis-soċjetà. U fuq wara għandna ċ-ċerebellum li jikkontrolla il-movimenti tal-muskoli. Dawn il-partijiet jaħdmu flimkien anke fis-sitwazzjonijiet sempliċi bħal meta nagħmlu kikrate. Allura, min xiex hu magħmul dan il-moħħ? Minn biljuni fuq biljuni ta' ċelloli magħrufin bħala neurons. Dan għandhom qishom swaba ta' walin li minnhom jikkomunikaw ma' xulxin u jiffurmaw networks kbar u komplessi. Dawn in-networks huma il-bażi ta' kif il-moħħ jagħmel dak li jagħmel. F'kull neuron insibu id-dendrites li jirċievu l-informazzjoni minn neurons oħra. Din l-informazzjoni tgħaddi mis-cell body u jekk tkun b'saħħitha jew importanti biżżejjed tgħaddi wkoll għal neurons oħra permezz ta' l-axon. Infatti, dan hu l-mod kif jikkomunikaw in-neurons. Dan kollu jiġri f'biljuni ta' neurons il-ħin kollu anki issa, waqt illi qed tarawna. B'dan il-mod timbena s-sistema komplessa li tħallina naraw, nisimgħu u nesperjenzaw dak kollu li hu madwarna. Il-moħħ jagħmilni jien min jien. Il-moħħ jgħin jiġġenera l-emozzjonijiet, l-azzjonijiet u fuq kollox l-intelligenza. Huwa l-organu partikolari illi għamilna uniċi, li għamilna dak illi aħna. Ma kif jasal il-moħħ biex jiġġenera dan kollu? Dik hija t-tema li jiena għażilt din is-sena fil-vjaġġi tiegħi madwar ir-riċerka fl-Università ta' Malta. Beħsibni nibda mid-Dipartiment tal-Cognitive Science, fejn se niltaqa' mal-Professoressa Noeli Brogdorf,
sabiex tispjegali aktar dwar kif il-moħħ jakkwista u jipproċessa l-informazzjoni sabiex bekk jagħmel sens minnha. Prof. Brogdorf, x'nifhmu bit-term cognitive science? Mela, cognitive science hija x-xjenza ta' kif il-moħħ jipproċessa l-informazzjoni, kif aħna naħsbu, naraw id-dinja ta' madwarna, kif niftakru, kif nifhmu l-affarijiet. Bl-Ingliż aħna ngħidu how the brain gives rise to the mind. Mhux differenza hemm bejn the brain and the mind. Intaw l-istess. Mistoqsija interessanti li bil-Malti aħna nużaw il-kelma moħħ għat-tnejn li huma naturalment. Imma hemm distinzjoni, hemm il-moħħ fiżiku u hemm il-moħħ meta aħna bil-Malti ngħidu il-menti, kelli xi ħaġa f'moħħi. Dak is-sens qed ngħidu xi ħaġa in the mind. Hawnhekk għandna fil-fatt mudell ta' moħħ jidher hekk isu ħaġa waħda u xek ħaġa waħda. Però wieħed għandu jinnota li l-moħħ mhuwiex kollu l-istess, hemm isu dipartimenti differenti, sa ċertu punt sa tgħidilhom dipartimenti. Pereżempju, il-biċċa ta' quddiem tal-moħħ hija l-parti tal-moħħ, the brain, li tirrigwarda id-deċiżjonijiet. Ġifieri aħna meta nagħmlu d-deċiżjonijiet huwa da l-parti tal-moħħ li l-iktar qed jaħdem. Ġifieri għall-lavur qed naraw ħaġa waħda, attwalment hemm ishom ħafna dipartimenti kollha qed jaħdmu il-ħin kollu imma kollha għandhom ix-xogħol partikolari tagħhom. Tidher riċerka komplessa, id-dipartiment tiegħek liema linji ta' riċerka tisegwi fil-preżent? Mela, fil-fatt għandna ħafna programmi ta' riċerka għaddejjin, però nkellmek fuq tnejn. Wieħed minnhom qed nieħu ħsibu jien li jirrigwarda id-deċiżjonijiet f'sitwazzjonijiet meta n-nies iħossuhom imbeżza. Infatti, dan huwa studju finanzjat mill-Unjoni Ewropea u fih dal-istudju qed nużaw oġġett li kulħadd għandu, jew kważi kulħadd, mobile phone. Żviluppajna app ma' kollegi tagħna fil-Dipartiment tal-Artificial Intelligence tal-Università ta' Malta. Permezz ta' din l-app, in-nies li qed jgħinuna fir-riċerka meta jħossuhom imbeżza jistgħu jafsu dal-app u jgħidulna x'inhuma dawn il-fatturi għalfejn qed iħossuhom imbeżza. Permezz ta' dan l-istudju u ovvjament kollegi oħra mal-Ewropa li qed jagħmlu studju fil-qasam ta' dal-proġett, inkunu nistgħu nagħtu pariri lil policy makers tal-Unjoni Ewropea kif jistgħu itejbu is-sitwazzjonijiet ta' ċittadini tal-Ewropa attwalment. Ġifieri dak huwa l-iskop tar-riċerka. Telimina dak li beżza n-nies. Telimina jew tipprova taffih ħanajdlek għax ċertu affarijiet ma tantx tista' teliminhom imma tista' taffihom forsi. Sewa, tajjeb. U l-proġett ieħor? Il-proġett ieħor nistiednek Godwin li niżlu ftit isfel fil-laboratorju fejn intaqgħu mal-professur Ian Thornton li qed jagħmel riċerka dwar l-attenzjoni. Grazzi, mela ninżlu fil-laboratorju. Ninżlu, grazzi. Professor Thornton, we've been referred to your lab. What goes on here? We're in the Cognitive Science Lab at the University of Malta, and we run a number of experiments to try and understand the link between the mind and the brain. My particular area of interest is visual cognition. I'm trying to understand how we make sense of the world we see around us. When we look out the window, we see objects that have different sizes, different shapes, different colour. Some of them move, some of them don't. How do we see that? How do we experience that reality? What's really fascinating is that when we look inside the brain and when we start to understand the mechanisms, it seems that a lot of these different features, the size, the motion, the colour, are processed by very specialised networks in very specific areas in the brain. And the puzzle is, how is it that we are able to put these back together to give us a unified experience of the world that we see? What's becoming clear is that attention plays a very key role in putting these pieces back together. And the research that we're running at the moment in the lab has to do with understanding attention, how we control attention, and how some people might be better at doing that than others. And it's very interesting for us to try and learn, because if we can understand that, then we can help the people who are more challenged in controlling attention to get better at different tasks. So a key task that we're looking at is what we call visual search, which is really just how you find your car keys when you want to go out, or how you find a book, or when you're in the store and you're trying to find a particular product. How do you do that?
So what we do is to try and create situations, and we've been particularly focused in the lab on creating game-like experiments. So what we do is develop very simple tasks on a tablet or on a mobile phone even, where we can explore how people search for items. So we are quite excited about a collaboration we have with the Institute of Digital Games at the moment, where they've developed a very nice game-like app for us, allows us to explore finding food in the wild, in the environment. So animals are very good at finding food, otherwise they wouldn't survive, and they forage in particular ways. It's been known for a long time that some things make it easier or harder for them to find food. And as it turns out, when humans are searching for information or when they're looking for their keys, they're constrained in a similar way. So we've developed games that allow us to create some of the complexity, take some of the complexity of the real world and put it into a very simple game. A nice thing about using tablet-based experimentation, we can bring people into the lab, but we can also go into schools and work with children or into hospitals, and it gives us that flexibility. What we've found, something that's very exciting, is that some people really do seem to be better at these sorts of tasks. They're less constrained. As we make the task more difficult, they are still able to search very efficiently. So if we can understand what makes some people better than others at controlling attention, this can really help us in various career paths. So imagine that you're a doctor and you're looking at a particular medical image. You really have to spot some things in that image. We really want to be able to help them do that as efficiently as possible. And we're hoping the research we're conducting here will actually feed into this. As I said, when we started, this is only really one of the kind of research areas that we do in the lab, trying to understand the link between the mind and the brain. Interessanti. Dan kollu wassalna għal xi ħaġa vera impressjonanti. Il-kapaċità kbira li għandna aħna l-bnedmin li nieħdu deċiżjoni. Iżda ngħiduha kif inhi. Xi ftit jew wisq din il-kapaċità m'għadix tagħna biss. Kif naraw spiss fuq l-internet u llum anke fi djarna għandna teknoloġiji imsejħa intelligenti li kapaċi jitgħallmu, jirraġunaw u saħansitra jieħdu deċiżjoni. Xtaqt li nimxi sant il-professur Alexei Dingley li jirriċerka l-intelligenza artifiċjali għax nixtieq niddiskuti dan is-suġġett u l-komplikazzjonijiet li ġid miegħu. Prof. Dingley, nafu li waħda mill-funzjonijiet ta' moħħ il-bniedem hija l-abilità li jieħu deċiżjoni. Il-magni jistgħu jieħdu deċiżjoni. Iva, mhux biss il-magni jistgħu jieħdu deċiżjoni, imma attwalment jieħdu deċiżjonijiet. Ġifieri hekk naraw naqra l-ħajja tagħna wkoll anke llum. Naf xi ħaġa sempliċi, pereżempju l-arloġġ li għandi fuqi. Pereżempju fuq għandu l-alarm. Meta jkollix appuntament jaqbad u jibda jivvibrejtja biex jiena ninduna. Jiċċekkja wkoll qalbi. Tajjeb jew kemm nimxi, tajjeb u jafżani ma nimxiex biżżejjed. Xi ħaġa żgħira li nsibu kważi f'kull dar illum huwa forn. Tajjeb ħafna mill-fran moderni llum il-ġurnata mhux biss tista' tgħidilhom sassajjar imma jiddeċidu huma kemm trid nar biex issir dik il-ħaġa. Però mixjin ukoll lej fażi fej issa mhux biss il-kwistjoni tagħna huwa jekk mhux se tinħaraq lit-tiġiġa jew le fil-forn, imma affarijiet ħafna iktar serji minn hekk. Pereżempju karozzi li suqu waħedhom. Jekk jien ħanitla fuq karozza u diħa tħodni minn post tal-ieħor, kemm sa nafda il-karozza? Kemm sa nafda li di mhux se jkollha accident jew li ħajrnexxiela twassalni fil-ħin? Ġid dawn huma considerations serji ħafna li rridu nagħmlu fis-snin li ġejjin. Mela qegħdin nitkellmu fuq magni intelligenti, dik li ngħidula artificial intelligence jew intelligenza artifiċjali. Ma propjament x'inhi di? L-intelligenza artifiċjali kif tajtu ukoll isimha hija magħmula minn ġiex kelmiet, waħda intelligenza u l-oħra artifiċjali. Issa x'inhi l-intelligenza? Tajjeb hemm ħafna teoriji, biss ħafna drabi li nagħmlu aħna nqabbluha ma' dak li aħna nqisuh bħala intelligenti. U fil-fatt fost l-annimali intelligenti l-iktar intelligenti li nafu huwa l-bniedem. Mela x'inhu ma dawk il-funzjonijiet li l-bniedem jista' jagħmel li għalina nqisuh intelligenti? Pereżempju, jitkellem, jew forsi jaħseb. Tajjeb, mela hekk aħna nistgħu nirreplikaw il-kliem jew il-ħsieb jew affarijiet oħra. Tajjeb fuq magna aħna nqisu li dik il-magna hija magna intelligenti. Tajjeb, issa il-kelma AI għandha wkoll kelma artifiċjali, jiġifieri li aħna qed nirreplikaw dik il-funzjoni fuq il-magna. U kif żviluppa dan kollu? Żviluppa f'dal-aħħar 70 sena, pratikament minn wara t-tieni gwerra dinjija. Meta wara t-tieni gwerra dinjija, ovvjament in-nies bdew jifhmu l-importanza tal-computers. Bdew saqsu lilhom infushom imma nistgħu nagħmlu affarijiet oħra b'daw il-computers
U bekk ġejna għas-settur tal-Artificial Intelligence. Li għamlu wkoll in-nies huwa li bdew ifittxu lejn l-element ukoll tan-natura biex jeħdu ispirazzjoni. Tajjeb, pereżempju, teknik li tintuża ħafna hija dik ngħidu la genetic algorithms. Din hija programm li bbażat fuq it-teorija tal-evoluzzjoni. Nasab kulħadd jaf il-Charles Darwin u t-teorija tiegħu li aħna evolvejna minn annimali oħra. L-istess ħaġa dil ħaġa, però nużawha wkoll issa għall-computers. Tajjeb, u biha jirnexxinna nsolvu ħafna mill-problemi. Mela ħafna drabi l-AI iħares lin-natura, tajjeb l-elementi tagħha, forsi n-naħal pereżempju, tajjeb jew il-moħħ tal-bniedem ukoll. U jislet minnhom idejat li nistgħu nużawhom issa fuq il-computers. Tidher li se jinsibu għajnuna kbira minn l-iżvilupp tal-AI, imma nistgħu nsibu tfixkil. Tista' ssib ġiex affarijiet, d-dinja xabla taqta' ġiex naħat bħal kollox. Tista' tintuża l-affarijiet tajjeb u tista' tintuża l-affarijiet inqas tajbin. Pereżempju, computer vision. Computer vision huwa meta l-computer ikun qed iħares u jinterpreta dak li hemm għaddej. Di pereżempju tintuża ħafna man nies anzjani, nies li forsi jgħixu waħedhom, immaġinaw inti f'nofs tal-lejl qomt u waqgħet mal-art tajjeb. Il-computer jista' jinduna, mhux biss jinduna, manka jkellmek, jipprova jarek ġralek xi ħaġa u jekk inti ma tkellmux lura jafża l-xeqraba minn tiegħek. Hemm ukoll kwistjoni ta' armamenti pereżempju, tajjeb li armamenti jistgħu jintużaw llum il-famużi drones jintbagħtu minn pajjiż għal ieħor, jibbombardjaw pajjiż għal ieħor u da kollox awtomatikament. Tajjeb jiġifieri da kollox għandu t-tajjeb u l-ħażin tiegħu. Ovvjament kif tużad it-teknoloġija, però naħseb in ġenerali dit-teknoloġija importanti ħafna u ħadd ħafna ġid lid-dinja kollha. Però se tqajjem ukoll problemi etiċi. Iva, problemi etiċi ħajsiru żgur. Ġifieri kif għamilt taċċenna leħ l-ewwel ukoll, dit-teknoloġija tista' tirreplika s-sensi tal-bniedem. Tajjeb, mela la darba aħna jirnexxinna nirreplikaw dawk is-sensi tal-bniedem. Tajjeb, jirnexxinna wkoll nagħmlu robots li huma simili għalina. Tajjeb, u mbagħad se jiġri hemmhekk meta ikonna problema biex niddistingwixxu bejn bniedem u robot. X'jiġri jekk pereżempju daw ir-robots isiru jħobbuna. Tajjeb, hekk kif kelb iħobbok, tajjeb, tista' taqbad inti u tajt tara ħammur holiday ħanitfih. Estetikament titfih minnaħa l-oħra jekk inti ssir tħobbu. Tajjeb x'inhu d-dmiriet tiegħek lej din il-ħaġa. Jien naf immaġina pereżempju kwistjoni ta' mħallef. Tajjeb inti ħataċċetta li jkollok imħallef li huwa robot. Tajjeb da mhux se jkollu, mhux se jħoss għal dak il-bniedem li hemm qudiemu, mhux se jara l-istorja ta' wara dak il-bniedem, ma da ħajaqta sentenza purament skont il-liġi. L-istess fuq il-karozzi li suqu waħedhom. Tajjeb ħanafdawhom issa, jekk inti għandek kwistjoni etika bħal pereżempju hemm accident, taf li ħajsir l-accident, imma l-option tiegħek huwa jew li jmut dak ta' ġol karozza, jew ħattajjar dak li hemm fit-triq, il-min ħatażel. Qed nippruvaw nirreplikaw nikkupjaw moħħ il-bniedem mill-aħjar li nistgħu. Nistgħu naslu xi darba li nikkupjaw kompletament, nirreplikaw moħħ il-bniedem. Bil-mod li hemmhekk mixin, ġifieri llum il-ġurnata wkoll hemm teknoloġiji li huma bbażati fuq moħħ il-bniedem. Pereżempju waħda minnhom hija neural networks. Neural networks huma proprju jaħdem skont kif jaħdem moħħ il-bniedem. Ovvjament mhux eżatt għax għadda ma nafux eżatt kif jaħdem moħħ il-bniedem, imma dak li nafu s'issa. Hemm techniques oħra ġodda li proprju ġew żviluppati f'dawn l-aħħar xahar snin jisimhom deep learning. Fej dawn iktar qed jirreplikaw dak li hemm f'moħħ il-bniedem. U tant qed jirreplikaw tajjeb li f'ċertu competitions daw qed jaqbżu wkoll dak li kapaċi jagħmel il-bniedem. Ġifieri aħna l-hemmhekk mixin, biss ovvjament tant għadna ma nafux biżejjed illi għad fadlilna ħafna żmien ta' riċerka biex naslu semmek. X'inhu l-kontribut tal-AI fuq sma oħra ta' riċerka? Ejja, l-kontribut tal-AI huwa ħafna. Tista' tgħid l-AI jmiss kważi ma' kollox. Jekk nistantik ġiex eżempji żgħar ħafna, waħdu fil-kamp mediku, tajjeb fej ħafna drabi l-AI jiġbor l-informazzjoni ta' ħafna pazjenti, tajjeb, mbagħad inti meta jkollok ħafna informazzjoni taddija lil dawn l-algorithms, lil dawn il-programmi, tajjeb huma joħorġu ċertu informazzjoni utli ħafna r-riċerka li għenet anke fil-passat biex ġew skopruti mediċinali ġodda. Ħaġa oħra wkoll, pereżempju anke proġett li għandna hekk huwa fejn għandu x'jaqsam fuq scale. Tajjeb, jiġifieri aħna niżviluppaw lob li juża l-AI u dan il-lob qed jgħin it-tfal jitalmu. Tajjeb, pereżempju proġett partikolari qed jgħin it-tfal illi tilqu mill-iskola qabel dawk li nsejħulhom early school leavers. L-idea li biex kemm jista' jkun nippruvaw nżommhom fis-sistema edukattiva. Ġi kif tista' tara l-AI tista' tgħid imiss mal-ħajja tagħna kollha kemm hi u iktar ma jgħaddi żmien iktar se jsir importanti. Nirringrazzjak. Huwa fatt li l-intelligenza artifiċjali aktar ma jmur, aktar qed tkun preżenti fid-deċiżjonijiet li nieħdu fil-ħajja ta' kuljum. Nafu wkoll
li din it-teknoloġija qed tuża lingwa jew kif insejħula code biex biha tiġbor u tipproċessa din l-informazzjoni. Kos. Allora, ħanarġa lura għal moħħ il-bniedem. Għax anki il-moħħ għandu lingwa li biha jikkomunika. X'inhi s-sura ta' lingwa li jużaw iċ-ċelloli tal-moħħ biex jikkomunikaw ma' xulxin. U għara kemm ikun tajjeb kieku jirnexxinna ninterpretawha. Dr. Noel Zammit u riċerkatur żagħżugħ li jispeċjalizza fuq l-interpretazzjoni tal-lingwa tal-moħħ. Dr. Zammit, konna ġejjin law semmejt li n-nuroni. Xiġri fihom dawn in-nuroni waqt li persuna jkollha ħsieb għaddej minn moħħa? Nibdew nispjegaw x'inhu neuron. Mela n-neuron hija ċellola tal-moħħ li tiġġenera attività elettrika. Qablu dil-massa dal-ammont kbir ta' neurons ma' grupp kbir ta' nies. In-nies jużaw il-lingwa tad-diskors u n-neurons jużaw il-lingwa tal-elettriku. Meta n-nies jibdew jikkomunikaw bejniethom u f'daqqa waħda, uħud minnhom jibdew jolteraw jibidlu ċertu karatteristika tad-diskors, pereżempju l-intensità jibdew jgħidu. Jew ir-rata tad-diskors jibdew jitkellmu żjed maġġel. Da jurik li inqalet xi ħaġa partikolari. Xi ħaġa partikolari għall-moħħ u għall-ħsieb. U meta il-moħħ ikun qed jiġġenera l-ħsieb, ċertu karatteristika tal-lingwa tal-elettriku jinbidlu wkoll. Waħda minn dil-karatteristika importanti hija r-rata ta' kemm il-voltaġġ jitlaw jinżel, dawk li aħna nsejħulhom neural oscillations. Dawn in-neural oscillations aħna nkejluhom billi nużaw tamir partikolari sejjaħ li EEG f'persuni li jkunu qegħdin jipperformjaw jew jiġġeneraw ċertu ħsibijiet u bekk ittina l-abilità li nistudjawhom iżjed fid-dettall. Allora, dawn in-neural oscillations, kif jgħinu jiġġeneraw il-funzjonijiet tal-moħħ? Mela, neural oscillations jiġu ġenerati minn grupp partikolari ta' neurons li jikkomunikaw bejniethom. Dawn in-neurons jirċievu l-informazzjoni, pereżempju ġejja minn stampa, u jitrasmettu informazzjoni oħra. Biex inkun iżjed konkret, nieħdu l-eżempju tal-attenzjoni. Waqt l-attenzjoni, dawn il-grupp ta' neurons jaġixxi jisom passatur. Qegħdin jirċievu l-istampa, però qegħdin jiskartaw jiffiltraw sabiex jiffokaw fuq parti mill-istampa. Dak huwa l-essenza tal-attenzjoni. U x'ġara, dak li ħareġ huwa differenti ġie mibdul minn dak li daħal. Allora, dawn jistgħu joħolqu problemi mentali? Preċiżament. Fir-riċerka li nagħmlu aħna li kkoordinata mill-Professur Richard Muscat, irriżultanna li ċertu tip ta' kundizzjonijiet fosthom l-ADHD li pazjenti bl-ADHD manifestaw problemi fl-attenzjoni, dawn jiġġeneraw oscillations li huma abnormali. Tantu hekk li meta aħna nevalwaw l-effettività ta' trattament farmakoloġiku li huma jingħataw, irriżulta li dan l-istess trattament barra dawk l-effetti li ġġenera fuq il-ħsibijiet, iġġenera wkoll bidla f'dil oscillation. Reġa' riversja l-abnormalità biex ġaba tal-istess mod, l-istess kwalità ta' persuni li ma jbatux bil-kundizzjoni. Riċerka komplessa ħafna. Fejn qed nittamaw li se twassalna? Mela, qabel xejn din il-lingwa tal-elettriku qed tajna biex nifhmu kif il-moħħ jiġġenera ċertu funzjonijiet. Fl-istess ħin qed tallimna wkoll il-mekkaniżmi abnormali f'ċertu kundizzjonijiet, pereżempju tal-ADHD. Fejn jidħlu trattamenti farmakoloġiċi, din ir-riċerka qed tajna biex nifhmu kif qegħdin jaħdmu daw it-tip ta' trattamenti. Eventwalment din il-lingwa tal-elettriku ħatajna nikkreaw diagnosi ġodda iżjed milli jkunu bbażati fuq kwestjonarji ta' sintomi kif qegħdin preżentament illum, iżda jkunu bbażati fuq daw neural oscillations li jirriflettu direttament dik l-attività tal-moħħ. Daw ħajjununa biex niddistingwu pazjenti minn oħrajn biżjed preċiżjoni u fl-istessin ħajjununa wkoll sabiex naslu l-aqwa trattament għal dik il-kundizzjoni partikolari. Biex il-moħħ jaħdem, dan juża l-lingwa tiegħu tal-elettriku. Sew meta jaħdem tajjeb, kif ukoll meta jaħdem ħażin. Mela, jekk kif qalinna Noel, permezz tar-riċerka bdejna ninterpretaw din il-lingwa li tħaddem il-moħħ, nistgħu b'xi mod nużawha biex nikkoreġu il-moħħ milli jaħdem ħażin.
Il-kirurgu tal-moħħ Ludwig Zrinzo huwa pionier u riċerkatur fit-terapija msejħa Deep Brain Stimulation. U minn għandu nixtieq niskopri daqsxejn aktar fejn wasanna f'din ir-riċerka. Mr. Zrinzo, x'nifmu b'DBS? Mela, DBS hija proċedura li jgħidula Deep Brain Stimulation. Xi tfisser din? Tfisser li nagħmlu operazzjoni biex indaħlu wires irqaq preċiżjoni kbira f'post fil-font tal-moħħ, u mbagħad mezz ta' wires oħrajn li jgħaddu taħt il-ġilda jingħaqad ma' magna qisu pacemaker imma minflok għall-qalb għall-moħħ li s-soltu nagħmluha fuq in-naħa hawnhekk tas-sider taħt il-ġilda. B'din il-pacemaker nistgħu neffettwaw il-funzjoni tal-moħħ u ngħinu ċertu tip ta' mart li jaffettwa l-moħħ. U min jikkwalifika għal din it-terapija? Mela, nistgħu nużaw din it-terapija f'nies li għandhom problemi bil-movimenti tagħhom, il-moħħ ma jikkontrollax il-movimenti kif suppost. L-iktar marda komuni hija l-Parkinson's disease, fejn dak li jkun ikollu r-roda, l-ebusija. Ħafna drabi min ibati bil-Parkinson's disease imur tajjeb ħafna bil-mediċini. Il-mediċini huma biżżejjed. Però hemm minoranza ta' pazjenti li wara ftit ta' snin il-pilloli ma jibqgħux jaħdmu kif suppost. Ir-roda wara ftit sigħat terġa' tibda tiġi, l-ebusija tibda tiġi, daw jaqbdu jmorru jixtru pereżempju, huma ġejjin lura jibbiesu ma jistgħux jerġgħu lura lejn id-dar. U b'mezz ta' DBS nistgħu nġibu l-ħajja tagħhom iktar predictable, is-sintomi jkunu kontrollati għal ġurnata sħiħa. Importanti ngħid li DBS mhix kura għal dan it-tip ta' mart, imma trattament li tista' tgħin il-kwalità tal-ħajja ta' dak li jkun. Sew interessanti dik. U x'tallimna allura kif jaħdem il-moħħ? Dana li tidħol fil-fond fil-moħħ. Dan huwa punt interessanti u aħna meta kull darba noperaw fuq pazjent nippruvaw nifhmu mhux biss kif qed ngħinu l-pazjent, però x'qed nagħmlu fuq il-moħħ biex daw is-sintomi jiġu għall-aħjar. U fil-fatt hemm teorija bħalissa li huwa importanti ħafna fid-dinja tax-xjenza fuq il-moħħ li aħna qed naħsbu li l-moħħ huwa organu li jbassar il-futur. Issa jekk meta jbassar il-futur, ibassar ħażin, mela mbagħad ikollna sintomi li jaffettwaw il-ħajja ta' kuljum tagħna. Pereżempju, jekk inti tila taraġ bil-lejl u taħseb li hemm tarġ oħra u m'hemmx, isek tieħu pass fil-vojt u tkun isek ħataqa'. Aħjar ma tkunx qed tbassar il-futur ħażin, meta tneħħi dik it-tbassira ħażina, mela mbagħad is-sintomi jmorru għall-aħjar. U hekk qed nagħmlu bid-deep brain stimulation qed inwaqfu l-moħħ milli jagħmel tbassira ħażina. U għandha applikazzjonijiet fuq smoħra tal-mediċina? Fil-fatt, mhux biss qed nużaw dan it-tip ta' terapija għal movement disorders, dak il-mart li jaffettwa l-movimenti, imma mart ukoll li ġej mill-moħħ li jaffettwa l-emozzjonijiet tagħna u l-ħsibijiet tagħna. Pereżempju, hemm marda jgħidula OCD, Obsessive Compulsive Disorder, biex nagħti eżempju dak li jkun jaħseb li jdejh maħmuġin, jaħseb kemm jaħsel idejh, il-moħħ ibassar li dejn huma maħmuġin. U din tant influenza l-ħajja tiegħu jew tagħha li ma jkunx jista' jinfunzjona fis-soċjetà. Issa qed nagħmlu riċerka Londra li operajna diġà fuq 6 pazjenti u 5 minn daw is-6 pazjenti li kienu affettwati verament ħażin bil-OCD, issa sejrin tajjeb ħafna. Ġifieri daw il-wires irqaq poġġejnihom f'post tal-moħħ li qed inwaqfu il-moħħ li jagħmel din it-tbassira ħażina li l-idejn huma maħmuġin. Xi kemm gawdew minna nies hawn Malta di? Mela Malta issa qed nagħmlu dat tip ta' terapija fuq nies li għandhom problemi bil-movement disorders, il-maġġoranza tagħhom hija Parkinson's disease. Dan is-servizzi li għaddej xi 6-7 snin u bej 5 u 10 pazjenti kull sena jagħmlu l-operation. Dis-sena għamilna 7 u nistgħu wkoll naraw daqsxejn filmat ta' pazjent li għadu kif kellu l-operation ftit ta' ġranet ilu. Is-Sur Muscat ibati bil-marda tal-Parkinson's disease u hemm ħafna sintomi li jiġu mal-Parkinson's disease, waħda minnhom hija r-roda. U ilu jibati bil-roda l-aħħar 8 snin, 9 snin. Ftit ta' ġranet ilu għamilna operazzjoni jgħidula Deep Brain Stimulation. Daħħalna ġiex electrodes f'parti tal-moħħ
li jgħidulu subthalamic nucleus u għaddejna l-wires taħt il-ġilda għal pacemaker li qiegħed mitfi bħalissa taħt il-ġilda hawnhekk. Tista' taraw ir-roda u issa li ħanamlu nixalu ftit il-magna. Intu rajt nixaluha? Ma xalik. Hemmhekk? Sa nżommilek jiena. Nżommilek jiena su muska. Ftaħ li walaq li jdejk ftit. Ma xalik, reġala. Mastriħ. Ma xalik. Li jdejk. Marġin nizzel. Xi differenza? Il-roda waqfet kompletament. Mawx għalik, mawx għalik. Għal dawn l-aħħar 9 snin kont imbagħti bil-marda tal-Parkinson's wara l-intervent kirurġiku li sar fuqi, ir-roda sparixxiet għal kollox u lejja li kont inħoss meta kont nagħmel xi ħaġa waqfet ukoll. Inħossni rġajt twilit mill-ġdid. F'dawn l-aħħar ftit snin, fl-okkażjoni ta' Science in the City, tkellimna fit-tul fuq ir-riċerka. U dan l-aħħar video li rajna jurina biċ-ċar il-valur tagħha. Din is-sena missejna ftit mit-temi relatati mar-riċerka fil-moħħ. Tkellimna fuq l-użu tal-proċessi tal-moħħ bħal attenzjoni, il-memorja u meta nieħdu deċiżjonijiet. Tkellimna fuq il-modi li jirreplikaw il-funzjonijiet ta' moħħ il-bniedem f'teknoloġiji ġodda. Tkellimna wkoll fuq il-lingwa elettrika tal-moħħ li tinbidel minn proċess għal ieħor. U fl-aħħar tkellimna fuq kif din il-lingwa tista' tiġi manipulata waqt it-trattament ta' deep brain stimulation biex tikkura mart relatat mal-moħħ. L-istudju tal-moħħ għandu valur għalija u għalik. L-abbiltà li għandna li nifhmu l-moħħ u l-funzjonijiet tiegħu hija ċavetta li biha nistgħu imbassru u noħolqu futur aħjar.